Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal bżonnijiet ta' Victoria Weislander. Ħoti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina o Alla ħanin li jiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina l-frott li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna bil-baħar minn Troas u bqajna sejrin lejn Samatroċja. U l-għada wasalna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li hi l-belt ewlenija tal-provinċja tal-Maċedonja u kolonja Rumana. Għadna għal-ftit jiem f'din il-belt. Meta wasal is-Sibt, ħriġna barra l-bib tal-belt lejn xett ixmara fejn derilna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nisa li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tijatira, negozjanta tal-popra u kienet qim lill-Alla. Hija għadet tismana u l-mulej fetħilha qalba biex tifhem dak li kien jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna: jekk jidrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew oqogħdu id-dar tiegħi. U ġalitna noqogħdu għandha. Din il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali. Il-mulej jitaħxa bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaħxa bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej ħanja ġdida. Fil-ġemgħa ta' ħbibu t-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u li Tzjon bis-sultan tagħhom. Flimkien? Il-mulej jitaħxa bil-poplu tiegħu. ħajfaħru bis-tfin li sem tiegħu bit-taq ta' tamburu ta' ċetra għax il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Flimkien? Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom. Dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Numu bil-wieqa. Ja, Alleluja. L-Ispirtu tal-verità jixhed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tagħtu xhieda. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu:
Meta jiġi id-difensur li se nibatilkom minant il-missier, l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-missier huwa jixhet għalija u intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Dawn il-ħwejjeġ għedtunkom biex ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi, mhux biss, imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qed jagħti qima lill-Alla. Dan jagħmluh għax la għarfu lill-missier u lanqas lili. Imma dan kollu wettulkom biex meta tasal is-sija jagħmlulkom dan tiftakru li jiena għedtulkom. Il-kelma tal-mulej. Permezz tas-salm illum edna verità qawwija li forsi ħafna drabi aħna ma nirreflettux fuqha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħafna drabi aħna nitilqu l-kontra. X'se nagħmel, kif se nagħmel biex jien nitaxxaq balla. Nuri imħabti lill-Alla. Imma kollox eżjed jitlaq minn Alla. U għalhekk is-salm illum li huwa marbut bħal dejjem anke mal-Vanġelu jitlaq minant il-mulej huwa il-mulej li jitaxxaq bija u bejk. Avolja jiena u int fraġli. Għax aħna tiegħu. Aħna il-maħbubin ta' Alla. U għalhekk Ġesu idowr fuq id-dixxiepli u jgħidilhom se nibatilkom id-difensur. Għaliex juża din il-kelma biex ifisser x'inhi l-missjoni tal-Ispirtu ta' Alla fina. Fi żmien Ġesu il-Parakleton, id-difensur, kienu jħobbu jkunu ħdejn il-bieb tal-belt numru ta' persuni, anzjani ta' ċertu erf, li kienu jħobbu jagħtu pariri tajba lil dawk li jmorru jiftħu qalbhom magħhom. U dan huwa l-Ispirtu Santu, huwa id-difensur, huwa dak li lili jagħtini pariri tajba biex inħobb lill-Alla. Huwa dak li lili iżomm ħajja fija l-imħabba ta' Alla. Huwa dak li lili f'mumenti jibsin, f'mumenti ta' qtieħ il-qalb, f'mumenti ta' problemi tal-ħajja ta' kuljum, fil-mumenti tal-mart, għaliex dawn huma ġrajiet li jagħmlu parti mill-laġna umana tagħna. Ara ma ngħidux xi darba quddiem xi mart jew quddiem xi affarijiet li jiġru dawn bagħthom li Alla. Il-mulej Ġesu stess meta sar bniedem bħalna ma dbijetx mid-dbatija. Imma refa' fuqu il-mart kollu tagħna, kif jgħid anke il-profeta Iżajja. Imma l-mulej jagħtini d-difensur li jiddifendini, li jenni, li jikkonsolani. Dawn huma d-doni tal-Ispirtu Santu. U jew għalhekk aħna wkoll nitħeġġu. Nitolbu l-Ispirtu Santu biex ikompli jmexxina ħalli narfu dejjem l-imħabba ta' Alla lejh. Ħalli narfu dejjem kif aħna tassew inħossuha fina li aħna il-għaxqa ta' Alla għax aħna tiegħu. Jeħuti nitolbu lill-Alla jagħtina id-don tal-Ispirtu Difensur ħalli jurina l-imħabba tiegħu u nkomplu nimxu warajh. Ngħidu flimkien
Għaddisna mulej bl-ispirtu tijek. Għaddisna mulej bl-ispirtu tijek. Biex fil-Knisja tingħata aktar importanza l-sem tal-mara u d-dinjità tagħha nitolbu. Għaddisna mulej bl-ispirtu tijek. Biex jitbiet kull fundamentalizmu tar-reliġjonijiet u l-gvernijiet jaħdmu tassew għal paċi fost il-popli kollha nitolbu. Nitolbu biex l-ommijiet u l-missirijiet ikunu tassew l-ewwel edukaturi tal-fidi ta' uliedhom. Nitolbu. Nitolbu kumulej għal-morda tagħna, għal daw kollha li għandhom xi problemi ta' saħħa, anka problemi fil-ħajja ta' kuljum. Għamel li jħossu l-preżenza tiegħek permezz tal-qawwa tal-Ispirtu ħajkunu li jiggwidawhom f'dawn il-mumenti. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nissier qaddejs mexxir l-ubtana fl-imħabba u sliem ta' Kristu biex nimtlew bil-qawwa tad-don tal-Ispirtu Difensur u nagħtu xhieda fit-tama u l-ferħ tal-qawmien ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatina li tgawdi ilejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sara għalina il-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u jgħidu bla qiegħda Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara dik laħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna. Ejjew nitolbu ħalli l-Ispirtu Santu jiġi fuqna u jnissel is-saltna ta' Alla fi qlubna u għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda.
tkun imbirek mulej għax inti tħobbna l-koll. Tkun imbirek mulej għax inti tajtna l-Ispirtu Qaddis tiegħek, id-difensur li jmexxina u jigwidawna. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Siedna. Xtieq infakkarkom li għada it-tlieta fil-għaxija mill-10 ta' bil-lejl sal-5 ta' filgħodu sejjer jinżamm lejl adorazzjoni Ewkaristika fid-dar ta' Karmni Grima, ix-xebba li semet il-leħen tal-Madonna ta' Pino. Dan qegħdin nagħmluh għaliex l-erba' jaħbad propju il-100 sena mill-mewt tagħha li kif tafu hija llum tinsab il-fdalijiet tagħha qegħdin hawnhekk fil-kappella tal-Kunċizzjoni. U għalhekk inħeġġiġkom biex anke mbagħad l-erba' fil-għaxija tieħdu sehem fil-pellegrinaġġ ta' fidi li sejrin nagħmlu mill-Knisja tal-Art minn ħdejn il-fonti tal-Magħmudija għal dan is-santwarju biex imbagħad fit-8 l-Isqof Anton imexxi qudiesa konċelebrata biex infakru dan l-anniversarju. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet il-Omna Marija jew nofruhom għal morda tagħna biex iħossu l-preżenza ta' Alla magħhom. Ntolbu wkoll għall-emigranti tagħna u għal dawk kollha li jittalbuna ta' kuljum jitolbuna biex nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, kemm jiddoħlejju dak ismek sabier, kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien jintlom ta' min ħalqek